meta jissir applikazzjoni għall-imwiet u s-siġġijiet dawn jistgħu jsiru biss quddiem l-istabbiliment li jkun qed japplika għalihom, ġifieri minn appoġġ sa ieħor. Jekk ikun hemm postijiet residenzjali ma tistax inti sempliċement taqbad u tarma imwejjed u siġġijiet u mhux ħadd permess mill-awtorità tal-ippjanar biex tpoġġi imwejjed u siġġijiet quddiem terzi persuni. Dan kien kliem Kevin Fsadni, deputat kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija Turiżmu li kienet responsabbli mit-twettiq tal-proġett ta' tisbieħ fil-Pjazza tal-Mellieħa li ġiet inawgurata f'Settembru tas-sena li għaddiet u indika b'mod ċaru skiet li mhux se jkun ittollerat li jitqiegħdu xi imwejjed jew siġġijiet quddiem residenzi privati. Il-master plan għall-pjazza f'dan ir-raħal pittoresk li ngħata dera xierqa li tikkumplimenta l-qalba storika wara investiment ta' €2 miljun għandu lan li jżid il-valur tal-lokalità turizmu domestiku. Sussegwentament ir-riġenerazzjoni tal-pjazza waslet ukoll biex tiġbed iżjed negozji differenti fl-akwati biex bekk inħoloq dan il-master plan. Applikazzjoni ta' master plan fuq kif għandhom jitqasmu imwiet u siġġijiet u parking fl-użu tal-pjazza. Dan ovvjament huwa att amministrattiv mhuwiex proposta ta' kif għandha tiġi mqasma il-pjazza, però hija proposta ta' linji ta' parametri ħanajtek ta' jekk japplikaw anka fil-futur jinnaf stabilimenti ġodda li llum ma hemmx jistabbilixxu parametri li dawn ma jistgħux jinqabżu. Bekk il-pjan jara li f'din il-pjazza jkun hemm żoni speċifiċi fejn wieħed jista' jipparkja l-karozza, kif ukoll żoni li fihom ma jista' jkun hemm l-ebda mejda u siġġu għax ikunu qed jidħlu f'żoni fejn fihom joqogħdu residenti. Min-naħa tiegħu il-perit wara l-proġett tal-pjazza Rodrik Spiteri għalilna li dan il-pjan bekk joħloq organizzazzjoni u bilanċ minn barra hekk il-pjan jaħseb ukoll għall-futur. Jekk ħajinfetħu businesses ġodda li l-pjazza tal-Mellieħa tagħti lok fejn jistgħu jinfetħu businesses ġodda, dan il-business ikollu diġà spazju allokat għalih. U dan qed ngħiduh li jkun hemm spazju allokat biex dak li jkun mhux jaqbad u jivvinta l-erja li jrid u fejn jrid jagħmel l-imwiet is-siġġiet, iżda din l-erja tkun antiċipata u lesta biex kemm jista' jkun hemm kontroll. Wieħed irid iżomm f'moħħu li fejn fil-preżent hemm djar privati dawn mhux se jkollhom l-ebda siġġu mwejjed qudiemhom, iżda fl-eventwalità li dawn id-djar jinqalbu għal postijiet kummerċjali dawn se jkollhom kollox diġà mfassal. Il-Perit Spiteri qasam ukoll il-ħsibijiet tiegħu dwar il-futur ta' din il-pjazza. Għandna nikkunsidraw li din il-pjazza flok tibqa' erja ta' parkeġġ għandha tkun issir pedestrian kollha fl-opinjoni tiegħi, però di hija xi ħaġa li wieħed irid jiddiskutiha mal-Kunsill Lokali u man-nies imma ejja nippruvaw naraw illi l-pjazzett tagħna mhux ikunu għall karozzi iżda jkunu iktar għan-nies fl-aħħar mill-aħħar.